Fi kliem il-UHM jekk il-ftehim tal-kola li kien maqbul bejn l-imsieba soċjali kollha 32 sena ilu jinbidel kif qed jiġi propost minn negozji ikun qiegħed isir ksur tal-liġi. Iktena l-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella meta mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk jaqbilx mal-proposta imresqa mill-Kamra tal-Kummerċ. Dak l-agreement għadu jott u dak l-agreement jistipula kif għandhom jiġru l-affarijiet meta jkollna ċirkostanzi bħal daw. Bażikament, anzi rrid ngħid li dak l-agreement isemmi wkoll li kull 3 snin minn qabel għandha tintbagħat previżjoni ta' kif tkun ġejja l-kola. Ir-raġuni hija biex dawk il-ftehimiet li huma inclusive of kola, tajjeb, inkunu nafu, nkunu qed nistabbilixxu x'inhu inkorporat dak il-ftehim kollettiv bħala kola. U allura id-differenza tinħata minn hemm il-qudiem skont il-kola kemm tkun ġiet. Jekk illum qed nitkellmu fuq kola ta' 10 euro, allura tkun tista' tagħmel is-somma u d-differenza trid tinħareġ. Però minn dakinhar l-hawnhekk din il-ħaġa li nipprevedu it-3 snin li ġejjin bħala kola x'inhi, tajjeb qatt ma baqgħet tinżamm u qatt ma baqgħet tiġi prattikata. Bħala union, meta aħna ninnegozjaw, tajjeb li nagħmlu huwa li dejjem nieħdu average tajjeb ta' dawk li huma l-aħħar 10 snin ta' kola. Dwar il-kwistjoni tal-kola tkellimna wkoll mas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja. Il-mekkaniżmu tal-kola jibqa' jaħdem kif inhu. Ovvjament saru proposti biex da ma tingħatax kollha minħabba l-inflazzjoni, però l-opinjoni tagħna hija li di għandha tibqa' titħaddem kif ilha titħaddem mid-disajnijiet minn meta sar il-ftehim bejn l-isħab soċjali kollha u l kola dejjem ingħatat l-istess jekk inti tara l-average ta' dawn l-aħħar 13 sena l-average kien €2.88, ġifieri ma kienx hemm avariji kbar kien hemm meta kienet għoljiet u kien hemm meta kienet baxxa wkoll. Josef Buġejja spjegana wkoll qed jipproponu bħala General Workers Union għal budget li jmiss. Waħda mill-proposti li għamilna fil-budget hija trasparenza fil-prezzijiet u kif jaslu għalihom il-prezzijiet. Ġifieri anki n-nies għandha tagħmel il-comparisons tara l-affarijiet biex inti tkun tista' tara l-aħjar tixtri minn fejn l-aħjar li jkun hemm. Malet News Josef Vella elenka l-isfidi preżenti li qed iħabtu wiċċhom magħhom qatt ta' familji. Il-moment li għandek l-oli tal-ħajja, hemm mekkaniżmu għall-oli tal-ħajja. U minflok naraw kif ħajasal għand il-ħaddiema, sa nkunu qed naraw kif ma jasalx għand il-ħaddiema, ħankunu qegħdin inkomplu nġibu s-sitwazzjoni tal-familji Maltin u Għawċin f'pożizzjoni qar. U dik mhijiex sitwazzjoni li tgħin l-ebda inflazzjoni. Intant saqsejna wkoll iż-żewġ unions jekk il-gvern iltaqax magħhom b'rabta mal-weda li saret fil-budget li għadda li nitlaħaq mekkaniżmu għall-għoli tal-ħajja għal familji vulnerabbli u dawn kienu it-tweġibiet tagħhom. Konna ntqajna mal-Ministeru tal-Finanzi, konna trade unions kollha u laqdiet li jirrappreżentaw in-nies foqra u f'dawk vulnerabbli, kien ippreżentanna studju li saru, proposti li saru, ovvjament kull organizzazzjoni wara resqet il-proposti tagħha kif għandu jsir u li mill-informazzjoni li għandi li di ħadd jiġi mniedi fil-ġranet li ġejjin issa ma nafx hekkux fil-budget li ġej, ma nafx hekkux qabel il-budget, ma nafx se jkun hemm. Il-Gvern għamel laqa waħda, jekk mhux se jeżbar kien x'imkien frar, saret dik il-laqa minn dakinhar law marġajniex iltqajna. Qed nippretendi u qed nispera li iva l-Gvern isejjaħ din il-laqa għaliex ovvjament qegħdin bwiċċna mal-budget, budget ġej, budget bħalissa jkun diġà qiegħed jinħadem u bla dubju ta' xejn. Ma stax nifhem kif tistgħu jitpoġġew klawżoli fil-budget li bihom ma tkun saret l-ebda diskussjoni mal-Juris.